Għadd ta' fatti elenkati mill-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet esponew il-ħafna drabi li fihom fl-aħħar xhur il-Gvern kiser il-wegħdi li kien għamel, bħal pereżempju dak li wieħed sena ilu l-Gvern ta' Robert Abela meta kummissjona studju dwar il-living wage u llum wara li webbel lill-ħaddiema qed jgħid li dak kien eżerċizzju intern. Imbagħad f'konferenza nazzjonali kien wieħed riforma fit-Tribunal u sena wara lanqas biss jeżisti abbozz. Il-weda li ssir riforma fil-Wage Regulation Orders hija weda oħra li baqgħet fi sħab, bħalma kienet dik li l-Gvern kien qed jirriforma l-liġi tax-xogħol għar-realtajiet tal-lum, weda li għadha ma waslet imkien. Skont il-Ministru Carmelo Abela li kien wara dawn il-wedi kollha, Malta kellha tkun l-ewwel pajjiż li jkollu fis-seħħ ir-right to disconnect, weda li baqgħet disconnected. U liġi li kellha tirregola remote working biex ikun hemm aktar flessibilità fid-dinja tax-xogħol għadha kliem biss. Id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li elenka dan kollu waqt il-konferenza insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jpoġġi pressjoni fuq il-Gvern biex iżomm kelmtu fuq dak kollu li kien wieħed. Fil-qosor rejna kemm bil-kliem il-Gvern ta' Robert Abela, Carmelo Abela, jgħid ħafna affarijiet, però mbagħad il-kliem għal-fatti qed taraw hemm baħar ikkumbatti. Min-naħa tagħha l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici qalet li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jinsisti fuq il-living wage kif ukoll biex jinqata' l-prekarjat u għal equal pay for equal work u li bħala gvern alternattiv għandu lesti soluzzjonijiet għal dawn l-oqsma biex kulħadd jieħu dak li ħaqqu bidritt. Il-Partit Nazzjonalista diġà ħabbar diversi inċentivi fiskali li permezz tagħhom se jkunu qed iħallu l-flus fil-bwiet tan-nies, kemm dawk il-ħaddiema u kif ukoll dawk illi jħadmu. Nemmru fir-riżors uman u għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiddaħħal mekkaniżmu ta' inċentivi fiskali fejn min jħaddem ikollu wkoll tax credits meta jinvesti fil-ħiliet tal-ħaddiema u jtejjeb il-pagi tal-ħaddiema. Clifford Zara Fenek ukoll kandidat għall-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista tenna li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem biex isaħħaħ id-dinjità tal-ħaddiem Malti billi jara li jkollu pagi xierqa għal xogħlu u enfasizza dawk l-oqsma fejn hemm nuqqas ta' ħaddiema bħall-għalliema u l-infermiera. U tkellem ukoll dwar il-bżonn ta' reviżjoni illum qabel għada fis-sistema tal-kola. Kif inhu il-mekkaniżmu tal-kola huwa outdated. Aħna nemmnu li l-anzjani tagħna wara dawk is-snin kollha jaħdmu huma anki jixirqilhom wens b'mod sistematiku u awtomatiku u mhux b'karità skont kif jaqbillu il-Gvern tal-ġurnata. U għalhekk li aħna qegħdin nikkonsidraw sistema fejn żieda tal-pensjonijiet tkun assigurata b'mekkaniżmu separat, mekkaniżmu għalih u li jassigura li l-anzjani jiżdiedu id-doppju taż-żieda tal-ħaddiema. Il-Partit Nazzjonalista qal li se jibqa' jkun tarka tal-ħaddiema kull darba li jitkellem dwar is-serq fil-kontijiet tad-dawl u s-serq bid-dil ta' steward u se jkompli jkun ta' tarka għalih billi jibqa' jixpruna titjib fil-pagi u l-kundizzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnhom.